Diskors ħieħ li ma semma xejn dwar bini ta' skejjel ġodda, dan apparti li għal darboħra spikka nuqqas ta' investiment fl-MCAS kif ukoll fl-Università ta' Malta, ma jonqossu ukoll l-ITS ma semma mkien fid-dokument tal-budget. Waqt id-diskors tal-budget il-Ministru Klajt Karwana ftaħar bi proġetti li diġà saru fost l-oħrajn meta qal li nbniet skola ġdida fir-Rabat, dan meta din l-iskola qatt ma tweqqet kompletament iżda kienet ġiet rinnovata u milli jidher il-Gvern ta' Roberta Bela se jibqa' dej l-istess narrattiva għas-sena id-dieħla e kif l-ebda mument ma semma li se tinbena skola ġdida iżda minnaħa l-oħra ntqal li se jkun hemm investiment fit-tisħiħ tal-binjiet u rinnovament tal-kulleġġi. Dan fil-waqt li l-Gvern qed iwiegħed li se jqassam madwar 20,000 apparat diġitali lill-istudenti ta' snin 4, 7, 8 u 9. Mis-sena d-dieħla l-istipendji se jiżdiedu bi 15% biex bekk l-istipendju għall-istudenti se jkun madwar 133 euro fix-xahar għall-istudenti għawċin li jattendu edukazzjoni post-sekondarja jew terzjarja f'Malta se tibda tingħata allowance ta' darba ta' 280 euro fix-xahar li se jibbenefikaw minna il-fuq minn 800 student. Għal maġġor parti tal-istudenti għawċin dan se jkun ifisser żieda ta' madwar 70% fuq l-appoġġ preżenti. Se tkompli tingħata l-allowance lil madwar 12,000 familja li s-sena d-dieħla se jirċievu l-allowance addizzjonali ta' 500 għal kull wild li jkun f'edukazzjoni post-sekondarja. Dan apparti li se jipprovdi għajnuna finanzjarja ta' 500 euro lil familji kollha li għandhom studenti fis-sena 10 u 11. Iżda minkejja dan kollu fir-reazzjoni inizjali tagħha l-MUT qalet li l-konsultazzjoni kollha li saret fl-aħħar xhur ma servit għal xejn.